Id-deputat nazzjonalista David Take ressaq libel kontra l-editur u ġurnalist ta' One News wara artiklu li fatwalment irrapporta kif David Take beda biex iħallas il-VAT dovuta wara li diġà kien inkixef li ma ħallasx aktar minn €250,000 VAT dovuta lill-Istat. One News għandu fideħ template ta' rekors li David Take għadda lill-ġurnalisti oħra f'pajjiżna biex bħal donnu pompa jħabbar il-bravura li jħoss li jagħmel u jintimida lil min bħal One News qed jitħajjar jirrapporta l-fatti. Il-ġimgħa l-oħra Times velat li Vanilla Telecoms, kumpanija tat telekomunikazzjoni li tagħha Take huwa shareholder waħdu ma ħallsitx ħlasijiet relatati ma' VAT u li morru lura għal numru ta' snin li jammontaw għal 200,033 €515. B'kollox b'interessi u ħlasijiet penali Take ma ħallas ftit aktar minn €270,000. Bekk permezz ta' din l-aħbar, David Take naqat mawċuħ prominenti oħrajn mill-Partit Nazzjonalista fosthom il-kap innifsu Bernard Grech u wieħed mill-ewlenin li poġġeħem Jason Azzopardi li ma ħallsux it-taxxa dovuta. Skont ir-rekors imħarbex mill-avukat Andrew Borch Cardona l-Boċċa, it-titlu tal-artiklu li qal kif Take ħallas biss wara li nkixef li ma ħallasx il-VAT huwa malafamanti u libellus. Dan fil-waqt li qal li dan huwa inveritier. Madankollu kien biss l-erba' li għadda li ħareġ li David Take laħaq il-ftehim mad-Dipartiment tat-Taxxa biex iħallas il-VAT fl-istess ġurnata li kellu jitressaq il-qorti b'akkużi konnessi ma' dawn il-fatti. Fil-waqt li jagħmel x'jagħmel David Take, One News ser ikompli r-rapport tal-fatti, wieħed ma jistax ma jinnotax l-għażla ta' David Take li jkollu lil Andrew Borch Cardona jidher għalih fil-qorti. Forsi min jaf tul il-kawża jerġa' jipprova jibni argument dwar l-anatomija kif ġieli prova jagħmel waqt il-protesti fil-Belt. Ara kemm joġob lilek. U naraw kemm joġob lilek issa. Issa titlaw pis għandin kwejxot. Thank you. Se nikkomparaw naħseb tiegħek aħjar minn tiegħek il-kamera jkbar. Mal-bajt tiegħek jkbar minn tagħha.